Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-qudiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Illum, fl-ewwel jum tax-xahar ta' Novembru, il-Knisja tiċċelebra l-festa tal-qaddisin kollha, dawk kollha li jinsabu fil-ġenna kemm dawk kanonizzati kif ukoll dawk li mhumiex. O Alla, għamel li aħna jkollna l-istess fidi u qawwa ta' mħabba li kellhom il-qaddisin li għaddew għal ħajja ta' dejjem ħalli nimxu fuq l-eżempju tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Kif smajna qegħdin infakru l-qaddisin kollha fl-ewwel ta' Novembru, aħna infakru lil ħutna li għexu fl-imħabba u ħallew lil Alla jħobbhom u jħenna lihom. Aħna llum allura nagħmlu festa kbira għal ħnina li Alla wera magħna. U fil-bidu ta' din il-qudiesa solenni llum li fiha inkantaw il-glorja, nitolbu l-glorja u ngħidu wkoll il-kredu għax hija solennità kbira tal-Knisja. Jew nistqarru dnobietna b'umiltà imma nafdaw ħafna fil-ħnina tal-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tijaj, bl-akbar tija tijaj. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-oli ta' smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natulġih, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu. Għall-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox bil-għajnuna tiegħek qegħdin nagħmlu festa solenni biex nagħtu ġieħ lil qaddisin tiegħek kollha f'daqqa għall-merti tagħhom. Il-qatt talb li tant qaddisin joffrulek għalina u xerret fuqna bil-kotra il-ħniena mixtieqa tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni rajt anġlu ieħor tiela bis-siġil ta' Alla l-ħaj min-naħa tal-Lvant u bleħen għoli għajjat lill-erba' anġli li lilhom kienet ingħatat is-seta li jagħmlu l-ħsara lill-art u lill-baħar u qalilhom: tagħmluhomx ħsara lill-art u lill-baħar anqas lis-siġar qabel ma nkunu stampajna s-siġil fuq il-ġbien tal-qaddejja ta' Alla tagħna. Imbagħad smajt x'kien l-att tal-issiġillati, 144,000 is-siġillati minn kull tribù ta' wlied Iżrael. Wara dan ħarist u wara kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribù, minn kull poplu u l-sien, waqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf, lebsin il-biesi twal bojot u bil-frjaj tal-palm f'idejhom. Wallew leħinhom u bdew jgħidu: is-salvazzjoni nafuha lill-Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u lill-ħaruf. L-anġli kollha kienu qegħdin madwar it-tron u madwar ix-xjuħ u l-erba' ħlejjaq ħajjin u waqgħu wiċċhom fl-art quddiem it-tron jagħtu qima lill-Alla u jgħidu: Amen, it-tifħir u l-glorja, l-erf, ir-ratt tal-ħajr u l-ġieħ, il-qawwa u s-saħħa lill-Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qabad u saqsini: dawn li għandhom l-ilbiesi twal bojot fuqhom min huma u minn fejn ġejjin? Inti taf, Sinjur, qedlu jiena. Imbagħad qalli: dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-ilbiesi tagħhom ħassluhom u bajduhom fid-demm tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej flimkien. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Tal-mulej l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għax hu fuq l-ibra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda flimkien. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Min jista' jitla' fuq l-għolja tal-mulej u min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdejh indaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruha flimkien? Dan nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, araw bliema għoża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu wlied Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, issa aħna wlied Alla, imma x'se nkunu l-qudiem mhuwiex irrelevat lilna. Madankollu nafu li meta jidher aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih jissaffa bħalma safi huwa Kristu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin, u jiena nserraħkom, jgħid il-mulej.
ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek Mulej. Dak iż-żmien Ġesu kif ra l-forol tela fuq il-muntanja. Qad bil-qiegħda u resqu lejh id-dixxipli tiegħu. Fetaħ fummu u qabad jallimhom u jgħid: Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassaltna tas-smewiet. Ħenjin li mnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom bwirt l-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbajn. Ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Ħenjin dawk li huma sabiħa f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu u li talla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Ħenjin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jaqolgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu tennew għax laskom kbir fis-smewiet. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bidna. L-aħwa aħna niċċelebraw ħafna qaddisin il-kultura tagħna hija kultura sabiħa li tonora lil qaddisin il-festi parrokjali tagħna u eżempju tal-qima tagħna, kultant neżaġġeraw ikollna ngħidu, imma l-iskop li niċċelebraw il-qaddisin huwa skop sabiħ. U allura illum waqt li nagħmlu festa għal qaddisin kollha, anke dawk il-qaddisin li kultant inġelduhom, illum għandhom festa waħda. Tajjeb niftakru di. X'kaħt kultant aħna nġeldu l-qaddisin illum ħaniftakru l-aħwa li ħaġa. Li l-qaddisin jifirħu b'xulxin u jifirħu bil-ħniena u l-imħabba li Alla kellu għal-jom u jagħtuh glorja. Għax wara kollox aħna meta nsejħu xaħat qaddis, qed nifhmu li daq mill-imħabba u l-ħniena t'Alla. Għalhekk San Pawl anke lil dawk li kienu għadhom ħajjin kienu ħobb isejħilhom qaddisin. Tgħidli aħna ma tantx aħna qaddisin bir-raġġiera, imma l-mistoqsija li nagħmel lili u lilek aħna qegħdin induqu l-imħabba u l-ħniena t'Alla u naqsmuha bejnietna. Għax il-qudusija hija li inti ssir tixbaħ lill-Alla li huwa mħabba għani fil-ħniena. B'xi mod il-qaddisin saru kulħadd bil-vokazzjoni tiegħu, kulħadd fiċ-ċirkustanzi fejn għex, messaġġiera tal-imħabba u l-ħniena ta' Alla. Dawk li fil-faqar spiritwali tagħhom għax hekk jgħid imbirkin il-foqra mħenjin il-foqra fl-ispirtu, beati bil-Latin. Dawna afdaw fil-ħniena t'Alla. Ittamaw fih. Kull min għandu din it-tama fih jissaffa bħalma safi huwa Kristu. Meta inti tama fil-Mulej tissaffa. Jippruvaw nifhmuha din il-kelma. Aħna kultant nitħabtu mad-nubiet tagħna, mal-vizzi tagħna, mad-debbolizzi tagħna. U ninsew li Alla missier jixtieqna l-aqwa ġid, anke meta inħossu ħed ibbeżbiżna xi ftit. Fl-istess ħin ma nistgħux naqtgħu qalbna minn Alla li jħobbna. Inti taħseb li Alla li jħobbok mhux se jagħmel kollox biex jisalvak. Mhux kemm tgħidlu iva, mhux kemm tagħmel ħiltek u jkun hemm rieda tajba fik. Aħna u nagħmlu festa lill-qaddisin ejjew nagħmlu ħilitna ħalli nkunu aħna wkoll qaddisin. Nies li għandhom toma sabiħa tal-imħabba u l-ħniena ta' Alla u naqsmuha bejnietna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox
li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwies skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jiena nixtieq li nitolbu li qaddisin kollha jagħtuna l-grazzja li l-iżjed neħtieġu, l-iżjed għandna bżonn. Illum nitolbu ħafna l-paċi fid-dinja, għall-paċi fostna, għall-paċi fil-qalb tagħna għax it-tislima ta' Kristu irxoxt diki il-paċi magħkom. Nitolbu l-interċessjoni ta' Sitna Marija l-qaddisin kollha biex ikonna d-don tal-paċi. Nitolbu għal kull min semmew ħisem u jgħid imma jiena l-qaddis tiegħi, l-qaddisa tiegħi mini. Apparti li hija sejħa biex aħna nkunu qaddisin, nkunu l-ewwel san ma nafxiex. Imma illum jekk inti ma nafx minnu l-qaddisin patron, illum il-festa tiegħek. Tajjeb li aħna niċċelebraw għalmenu darba fis-sena festa li tfakkarna f'qaddis jew fil-qaddisin biex aħna nixxenqu biex inkunu bħalhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqat-talb tal-qaddisin kollha għalina. Għamel li aħna nafdaw fl-interċessjoni tagħhom, inħobbuhom u nimitawhom. Għatina l-qawwa inħobbuk fuq kollox. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna nemmnu mulej li l-qaddissin tiegħek diġà qegħdin isaltnu miegħek għal dejjem fis-sema. Ilqa' din l-offerta li qegħdin nagħmlulek għal ġieħ tagħhom u għamel li aħna nħossu l-għajnuna tat-talb li huma jresqu quddiemek għas-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inrodulek ħajr. Inti llum qiegħed tagħtina li nuru l-ferħ tagħna għal-belt qaddisa tiegħek, Ġerusalem tas-sema li jomna, fejn ħafna minn ħutna diġà jinsabu madwarek.
biex jifaħruk għal dejjem. Għalkemm għadna l-bot aħna wkoll qegħdin inħaffu leha bil-fidi, ferħanin bil-glorja tal-membri l-kbar tal-Knisja li int tajtomna b'eżempju għalina u bajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għalhekk flimkien magħhom mal-tajja tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bil-ferħ kollu intennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna florita smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna florita smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex żiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelna mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna l-nubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull den, jagħtina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn tnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqablu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Aħna nadurawk u Alla x'fost il-qaddisin kollha tiegħek inta s-sew tal-għaġeb u waħdek il-qaddis. Għatina l-grazzja li niksbu qdusija sħiħa fil-milja ta' mħabtek biex minn din il-mejda mħejjija lina pellegrini fuq l-art ngħaddu għall-festa tas-sema pajjiżna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Alla jissebħu l-ferħ tal-qaddisin li ġabarkom għal din il-festa tal-lum jimlikom dejjem bil-barka tiegħu. Amen. Bit-talb tal-qaddisin jeħliskom minn kull deni u jqawwikom bl-eżempji tajba tagħhom biex tgħaddu ħajja taqdu l-Alla u lill-proxmu. Amen. Jilqakom mal-qaddisin fil-għena tas-sema fejn il-Knisja mqazza tifraħ u tgawdi bil-għaqda ta' wlieda fis-sliem ta' dejjem. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta. Jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa ilha għaddejja madwar dawn l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Nofru dan il-rużarju biex aħna naħdmu u nħallu l-Alla jaħdem fina biex nkunu qaddisin. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinju ta' Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgħida fl-art. خبزنا ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinju ta' Ġesu Kristu
Rabtuh ma kolonna u flagellaw, missirna li inti bismewid tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titin kif issemek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dobitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la daħħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missieru, lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn batija, meta Sinjur Ġesu Kristu nkuruna b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti bismewit il-qaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titin kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dobitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missieru, lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru
Min tadbatija meta s-Sinjur Jesu Kristu ġi mobbi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missiena li inti bis-mewwit tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur Jesu Kristu salbuh wara tliet sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti bis-mewwit tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija
tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missiena li inti bis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek int fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek int fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek int fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek int fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek int fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek int fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek int fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek int fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek int fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek int fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna nibku norfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Jagħmel avukata tagħna dawwallina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina qaddisom Alla biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smewwiet qaddis ismek tiġi saltnatek, kulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierek int fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob Om għalina. tal-grazzja talla. Itlob Om għalina. muxebba. Itlob Om għalina. it-tama. Itlob Om għalina. li żjed safja. Itlob Om għalina. li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob Om għalina. li tistħoq l-imħabba. Itlob Om għalina. tal-aġeb. Itlob Om għalina. tal-pariri tajjeb. Itlob Om ta' għalina. min ħalaqna. Itlob Om ta' għalina. min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja.
Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlisna minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħid bit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħid bit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħid bit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu li tħol għalina fit-taqbida kun inti l-armuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema jitfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdaħlek lill-ibnu. Fik Marija erdi l-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kum missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla jeda, dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-Gira Malla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om,
Imbirek San Giuseppe Parus Kastissimo taħħa. Imbirek Alla fl-Anġlu l-Qaddisin kollha tiegħu.